L-erba li għadda l-Prim Ministri tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea bdew jippreparaw għall-laqgħa tal-Kunsill tal-Ewropa fi Brussell sabiex tkun diskussa l-kriżi fiż-żona euro. Fl-istess waqt, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qiegħed fid-Dar ċentrali tal-Pjetà jiltaqa' ma' diversi kuntratturi qrib tal-Partit Nazzjonalista. Dawn huma l-istess kuntratturi li ngħataw kuntratti mill-Gvern jew minn kumpaniji tas-settur pubbliku. Il-ġurnal elettroniku Malta Star jirrapporta kif Lorenz Gonzi għamel dan l-appuntament mal-benefatturi tal-Partit Nazzjonalista fil-bidu ta' Diċembru. Kumpaniji qrib il-Partit Nazzjonalista kienu kkuntattjati u imħeġġa jagħmlu donazzjoni minima ta' 5,000 euro. L-ammont li nġabar minn dawn id-donazzjonijiet ser jitħabbar nhar it-tlieta li ġej waqt xandira diretta fuq Net Television fil-ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar snin kuntratturi qrib tal-Partit Nazzjonalista dejjem kienu mħeġġa biex jagħmlu donazzjoni ġeneruża. Ġeneralment il-flus jingħataw f'envelop lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Lejliet ir-risposta tal-kap tal-Oppożizzjoni għall-Baġit kien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li staqsa jekk Joseph Muscat kienx qed jiltaqa' ma' kuntratturi u għaqdiet ambjentali.